L-ewwel mistiedna li għandi fuq is-sufan issa kienet waħda mill-aktar tfajliet li qatt kont niffansja qabel ma tħalt naħdem fuq it-television. Min kellu jgħidli li kelli nistedina hawnhekk flimkien mal-boyfriend tagħha. Sinjuri, nilqa' magħna lil Valentina Rossi u lil Carlo Gerada, il-boyfriend tagħha. Għandi pjaċir. It-tieni mistieden huwa għammil kbir huwa kburi li huwa għammil. L-intervista li għamilt miegħu fil-karozza kienet l-aktar intervista li qatraw għan-nies fuq Facebook. Sinjuri, nilqa' magħna l-JD Patrick. Laqas indur miegħek. Ir-raba mistieden għandu waħda mill-aktar fuċijiet sinonimi f'Malta, malli tisimgħu tinduna mill-ewwel li huwa. U kull meta jsifer jiġi lura bil-bagalja overweight. Sinjuri, nilqa' magħna lil Dorian Kassar. Thank you, Mela. Mela, intom kollha kważi kollha DJs taħdmu fuq ir-radju, Valentina u JD fuq il-Vibe FM u Dorian fuq il-Magic Malta u inti DJ ukoll imma tal-clubs ngħidilhom jien. Intom taħdmu fuq ir-radio. Fejn in-nies ikunu qed jitkellmu ħażin fi traffic. Tippreferu li żdiet it-traffic jew le intom? Kunu onesti. Għalina, tajjeb. Dorian. Jiena traffiku ma jeffettwanix, għax jiena bej l-10 u s-sija. Kulħadd ikun fl-istudio, anzi naraw il-kameras, naraw daqsxejn it-traffiku kif nuwa ngħidu wara aħna din miġburina u ġew. Moħħna mistrieħ lesti. Valentina, ħanurik għandi ritratt. Għandek dar ritratt. Di mini? Dik Trisha. Mini Trisha? Trisha hija x-xadina li kbirt magħha nista' ngħid. Waħda, inti meta tkun iżgħar forsi l-mam iġiblek fenek jew attus bħala pet. Eżatt, qatt ma ġabit li xadina. Eżatt, jiena kelli xadina u dik ix-xadina ġifieri kienet vera speċjali għax kien vera ix-xadin kulħadd jaf li bravi, però dik kienet minħabba fiha jiena ma kellix ħafna ħbieb l-iskola. Għaliex hi kienet wara l-iskola taf jiġu l-parents jiġbruk. Jiena kienet tiġborni x-xadina. Ġifieri, eżin ma kienx tiġi mid-dar waħda. Imma inti l-ex-partner Tommy kien waqaf il-karozza, ix-xadina toħroġ mill-karozza bin-nepi u x-xadina xomna u taqbadna minn idejna u toħodna. Le, sejf, ġifieri, għanejlek. Inti fil-fatt ħajtek kollha daqsxejn stramba, pereżempju inti tikol l-insetti for fun hekk u tagħmilha ma' Carlo pereżempju. Ettu couple goals, il-ħin li tħattaw ta' quality time fl-imkien. Xen ikun hemm min il-koppji jieħdu pjaċir jieħdu ritratti ma' xi background sabiħ, imma aħna l-couple goals tagħna niklu l-insetti, l-wildi. Inti pereżempju kollu inti vera tibża mill-insetti. Insetti nibża minnhom kollha jiena. Ħajjin. Tikollhom imma ġifieri. Mejtin. Mejtin m'għandekx problema li. Ma stax. Hija nixfin. U din ma fis-sens ma mhux ħanuru klip tagħha, ma inti tħobb ukoll tisma' n-nies imeċilqu. Imma pereżempju, fit-tixnija aħna video ta' kwarta xi ħadd imeċlaq. Ġilik? Jien ma flaħx nisma' 15 seconds minnu, għasab wara 15 minutes. Jiena tkun qudiemi jien ta' tmeċlaq, eżempju jien ommi ġieli tmeċlaq naqra, ma niflaħix, ma intix ħadd tmeċlaq qudiemi, però il-relaxing treatment tiegħi u li mmur id-dar wara ġurnata xogħol, niftaħ il-YouTube u nikteb ASMR qed nisma' eżempju jew waħda tqarmeġ il-brokkoli. Ġifieri xi ħaġa li għandu ħafna nies madwar id-dinja. Ħafna nies jarawha. Ara, jekk tidħol fuq YouTube tara minn tal-inqas 6.8 million views fuq eżempju waħda tmexxlaq l-ispagetti. It's very simple, imma. Jiena taqtali l-aptit. Guilty pleasure. Jiena li vera taqtali l-aptit. Ġejdi, ħallurik xi ħaġa oħra li taqtali l-aptit. Mima. Daxxi. Television. Le, da qed nagħtuh, ġifieri. Ma nistgħux nuru kollox hawnhekk. Dik Trisha. Liema partijiet. Kibret sew. X'kienet di malajr. Dik kienet challenge li ma nafx hekk tiftakrux darba kien tfaċċa Justin Bieber fuq il-yacht. Daqsxejn differenza fil-forma. Imma mbagħad kien għamilha John Legend, u mbagħad kien għamilha JD Patrick. Nafx jekk nistgħux naraw. Il-logo dak iż-żmien tal-Vibe FM imwerwer qed jaraħnu. Dak kellu l-parti ta' quddiem jara.
Għalek bdilni, infatti, l-lum il-ġurnata. Dak kien Baqa taħla. Ġejdi, int, tħallna fil-karozza u għamilna intervista s-sajf li għadda. Intervista li rawa 20,000 ta' nis qasjim ma nista' nemmen kemm rawa nies. Ħanaraw highlights minna, ħanaraw. Kieku daf, kien nishtiq niltaqa' miegħek. Kemm nuhu pjaċir nismaħħa dik il-kelma. Dħalt fil-WhatsApp Tom l-istil ta' xarri lu 5 snin fuq hekk. Kważi. Kważi, qabel konċa kasira. Ija, ovvjament kulħadd jitwilet ċabba qasira. Le, ma metti lilu għax. Ħadd ma jitwilet hekk. Metti l-moda tella. Totalment. Malta kollha jafu li il-moda li spiċċat fil-1970. Fit-3 snin mhux li l-irkibtek fil-fama. Bir-rispett kollu, da wejja. Għadek ma simx il-xattu saqsejtu, għed tibza, għed tistħija u tibza. Xiex, nistaqsi. Għedlu għed tarafni li għed għedlu għed tarfulda taħdejja. Saqsi. Imħatra di. Ejja, nistaqsu dar-raġel. Mela. Sieħbi, għed tarafni li. Taf min jena. Le, mux siddik jena. Lili għed tarafni. Għetlek, irbaħta. Għamilna mħatra. U għed t-tinsiex li jinti t-dar fuq il-television, eh? Ija, ma mux inti għamiltini din imħatra xitħatta li għattamil. Nizlet. Nizlet. Ejdila. Senjura, ħarbitli. Sieħbi, isma, għed tarafni li. Ma tafx min jien. Xidwejja fih. Il-jun. Għal-jun. Essa noħorġu wara l-programm un bat namlu għadi, jisieħi wara da. Lena sebħantik ċans tpattiri. Inti, u deqet nejta għet li mandiġ problema tejda. Għammil. Le, nħoss ċertu soddisfazzjon, meta jenna xejn nifranka lira. Imma, u per eżempju, ti prova tiġġebbet għal kollox. Ija, bħal Valentina, per eżempju. Valentina tgħidlek Michael Kors. Jina dak it-tip ta' imitation. Kosti kollok limitation. Ejwa, jennuħu pjaċir. Nieħu pjaċir li tħalġu ħanut u naf li għamilt bargain. Dak il-pjaċir. U tibqa tiġġebbidlu. Per eżempju li tista' anka tikkonfermaħ Valentina, meta konna morna Dubai, kellna kollox imħallas mill-sponsor. Jiena waqaf ġoħanut nħu kafje, ċitt ta' 3 euro zammejta u tajta l-sponsor biex ħallasni tal-kafè. Ta' kafè. Ma skużi, mux spendi. Meta mort tixtri ċurkett il-mara biex tiproponila? Meta mort nixtri ċurkett il-mara niftakar kien immarkat. L-ewwel kien hemm l-istorja kollha li mort għand ħanut li kien ibiħ fuq l-elu fuq għalli għazbiħedhom kemm huma għalli tħares lej 5-6, 5-600, 7,000. Inti vera delek li set mort tixtri d-djama 5 jew 600. Ejja, ma mbagħad mort x'imkien ieħor insertat kien għandek spiċċat il-fira kellhom da li kien immarkat 800 u lemmu law nexxil niżżulu għal 600. Jinqala. Kullum ma dix taħdem fil-post probably. Fil-fatt, inti mizdi ħafna nies ma jafuwiex u meta ħafna nies ma kinux jafu li inti miżżewweġ. Ejja, le. Iżewweġt. Miżewweġ. Stefan inselmula minn awtisti ħafna. Ħana raw biċċa mittieċ.
L-ewwel darba qed narak tisti. Nixtieq intik ċans tpattili, ma nixtieq nilab logħba miegħek li rajta tiġri barra minn Malta. U qed xi darba nilagħba ma' JD. Imma trid tiġi faċċata tiegħi, ġifieri tistgħu taqilbu l-post għalissa Valentina u Karlo tiġi faċċata tiegħi. Entom għatumu. Mela. Il-logħba hija din. Mela ħanibdew minn hawn. Jien u JD se nħarsu fuq xulxin. Sewwa? Se nippruvaw ma nitħkux. JD jipprepara 3-4 ċajtiet li se jgħidhom lili u jien ma nafhomx. Jekk jiena nidħak, ifisser li hawn din in-naqra tal-logħba u taħt. Tidillek għal setta taħt, Mark. L-ewwel darba li qed nagħmilha ma' bil-mejda. No way. Hawn din id-daqsxejn ta' panna. Jekk inti tidħak biċ-ċajta tiegħi, ikollok iddaħħal rasek hawn ġew u nispinjaw biss bir-riskju li titla' l-panna l-wiċċek u bil-kontra, jekk jiena nidħak biċ-ċajta tiegħek ikolli nagħmilha jien. Kien dak ħass u ta' dam. Mela, ħanibdew. Jien għandi ċajti tiegħi, ġejdi għandi ċajti tiegħi, ħanitlifa żgur din logħba. Mela, ħatibda inti? What's the first thing a married man Googled? How do you disable autocorrect on your wife? Xiejt Karlo lil Valentina meta jkunu qed jippruvaw jidħlu ġo train li tkun ippakjata saruhom ma' bin-nies. Xiejt Karlo lil Valentina Rossi. Trassas. Valentina Rossi. Yes! Ajja, JD. Xajta li ġidni f'moħ fl-erba ta' filgħodu. Mela. Dik bil-kontra, Tajba, xi ċekkajna, ejja, mela. Issa, għandawar din. Sakemm tiġi titdawwar hawnhekk. Kemm id-darba tiġi. Ħana jħanajdlek, għax ma nġi. For, 4 darbiet. Għani. Promis li mux apposta kien eddik, sorry. Sorry, mux apposta. L-aħħar round, malaj. Għala l-bjonda għaddit fuq ponot subaja minn fejn il-medicine chest. Ma nafx. Biex ma tqajjimx lill-sleeping pills. Tix taħbat men. Erba. Biex inkopru. That was fun, my friend. Biex naqqa daqxejn il-Dorian ma' Mija, JD, intom Dorian, inti kont diġa veteran il-Radio Kottoneru. Sewa. U l-ewwel darba li JD daħal fuq il-radio. Kien għandi, mela, niftakar għadu ġej l-ewwel darba, kemm kellek Patrick? 14. 14, 14, 14. U mal-ewwel induna għal da fl-staff party il-buffet. Da sek, nħallu għall-axħar. Le, u meta ġi niftakar għadu kien għadu zaħir, mux fl-istatura ma ġifiri fl-età, u niftakru ġej l-ewwel darba u kien għalli, jina interessat tana minn program fuq radio ma mandiġ ideja ta' għetlu għetlu, nipruvaw. Pero niftakar kontetlek li meta smajtek l-ewwel darba qed dan għad ikun bniedem importanti ħafna l-poplu Malti, dan għad bniedem li ser ikollu piż kbir bħal mandu bħalissa li taqajjem lill-poplu fil-għodu, allura kont attiva, dan għalmana. U inti Dorin jarfuk ħafna
Mill-vuċi tiegħek ukoll għax inti tagħmel dar reklam. Pereżempju bħalissa qed tagħmel reklam ta' 12 points. Ejja, 12 points ta' sewqan. Ta' sewqan biex Tas-sewqan, niftehmu iva. Naturalment għal ħafna kummenti fuqhom mhux ma jkunx hemm dak biss, ikun hemm oħrajn. Imma ġbiex xejdulek meta jarfuk in-nies hekk. Ara, normalment meta jkun hemm xi ħaġa bħal dawk ta' 12 points pereżempju. Partikolari u sabiħ ġifieri. Grazzi. Kif bdejt titkellem, jienu inti tnafu xulxin, però kif bdejt tkellimni meta ntqajna. Bdew ġejjin flashbacks ta' affarijiet li smajt f'ħajti. U normalment jaqbdu xi ħaġa ma tafx ikun hemm xi riklama għaddej pereżempju, jgħidulek smajtek ta' pereżempju. Jew inkella ma nafx ma liema stazzjon ma naħdimx. Għax pereżempju min jismani fuq stazzjon jgħid, mela mort ma dak l-istazzjon, mela mort ma hemm, minħabba li riklami jiġru ma kull stazzjon ta' radio. Naħseb ma kull stazzjon spiċċajt naħdem f'ħajti jiena. U kulħadd jistaqsi, mela mxejt jew hekk insomma. U vera li kull meta sifer tiġi lura overweight. Niprofa leda, l-axħar niprofa namel traveling light, imma kemm jista' jkun niprofa nobdija, pero għamilna okkażjonijiet fejn sifirna iktar waħda pereżempju morna l-Greċja, deċidina li nġibu żewġ statwi bust kbir, ħafna, tnej li huma kienu pakkjati fil-bubble wrap u hekk u ridna nniżluhom hand luggage. Allura kellna bagalji, kellna l-kamera, kellna drone, kellna daw il-dawn u kif rajna diħli l-erba, fejn biss ibek tgħaddi bihom dawn? Eklu dan ħan tal-għawom fidejna, xun ma fraġli speċi. Tlajtu bżewġ bustijiet. Tlajna bżewġ bustijiet gbar, ek fuq l-aeroplan, apparti kollox. Pero issa tal-limna minn dakinari li kemm jista' jkun ma naqsu kemm nġorru maħna għal-menu. Thank you very much. Thanks. Għaxaw minn mandux minn tan-nies. Mela nies. Mela, Karlo, inti u Valentin issilkom fl-imkien? ħanalqu 5 snin. Ħanalqu 5 snin, għajtu Valentine's Day. Minti romantiku xejn, hu? Le. L-ewwel anniversarju nesiħu. Assemment, fil-honeymoon period, U le biex tinsa l-anniversarju li jinserta Valentine's Day. Titkun. U għemil ħsib li t-proponila jew hekk jew xejn. Ifimni, imma naqra kontra d-diamanti jena, ġviri ħana naraw kif sensib mod. Ma joġbukx id-diamanti. Kont kabib tiegħi. U inti, Valentina, mux sigritti modella u nimmaġina li hemm ħafna rġiel li jriduk, ġuventu li jriduk. Karlo, inti DJ popolari, nkollu ġol clubs, min jaf kemm hemm tfajli tkun ixtuq jitfgħu l-underwear meta qed iddoq. Tejru għal xulxin. Ifimni, fil-bidu ovvjat tkun tejr, speċjalment anka. Jiena nemmen, u diġ vrejdu ħafna nies, ma l-verità hekk m'intix ħatafda relazzjoni mhux ħatkun soda. Ġifieri naħseb dik hija xi ħaġa li jiena u Karlo mill-bidu ta' relazzjoni għadna sma. Vera da xogħolna ma we have to trust each other. Eżatt. Ifimni, anka fil-bidu koll eżempju kien meta kienet acting kollha xeni, titbewwes u hekk. Tidrom. Kont id-dejja imma fil-ovja. Naqrokol biex tispjeganna għandna li tfajla li għadli kif nibda noħroġ magħha, fint edha. Edha titbewwes fuq it-television qudiem Malta kollha. Inti però meta konti żgħar, konti ħusem f'telesiri jismu Pupi. L-ewwel drama dak li parteċipajt fih. Eżatt, għandna biċċa żgħira minnu ringrazzjaw l-television 26 frame li tawilna. Meta kont għadek vera żgħira. Araw. Ejti, mama. Ma smajtux, għalli se jara xi pazjent. Imma l-ħadd, it-tobba ma jaħdmux il-ħadd. Għanna, tobba m'għandhomx ġranet fejn ma jaħdmux. Il-mart ma tkunx taf meta ġej. Veru ma tkunx taf. Ismanna jina ħamur ftit dej Marjanna u nibqem. Il-tabib jisma' dak li kollok bżonn. Jirtik il-mediċina, l-pinnoli, u jibatek l-isptar li tkun ħafna marida. Imma jiena marida ħafna u suppost qiegħda l-isptar. Allura, tabiba għandna, jiena għalfejn minix qiegħda l-isptar. Mint il-mara tat-tabib u jista' jfejqek hux. Imma jiena ma nfiex, alla volja r-raġel tiegħi tabib. Di ħaġa li mhux qed jemnu ħafna nies, ħafna nies fis-sala qalu ejja joqogħdu jiklu l-affarijiet. Għandi plat bil-filfel. Oh my god, Mar. U hija ftit biċċa gidma hija. Dak habanero. Ma nafx x'inhu maqlu li wieħed mill-aktar filfel jaħraq. Problemi. X'namlu? Cheers. Cheers. Għadkom żol ħalib? Ejwa. Vera. Li ma tiklux kollu, Karlo? Jek tridni nibqaw hekk? Wejja, Karl.
Dinja relazzjoni tagħnek għandha li kollu. Dinja kif toħorġu intom hekk tagħmlu. Għax in-nies mhux qed jagħmluha. Hekk. Dinja niflaħ għal-Pepe, allura. Titna, Titi do wieħed dori. Le, grazzi. No way. Mela. Innotaw li Valentina baqgħet tiekol, għandek il-kulur ta' wiċċek. Baqgħet tiekol isa qed tiekol bżaru waħda. Mark, jien naħseb tidduq wieħed inti, ġifieri, mhux billi tajtu lilna. Ħajkoll induqi. Ħanieħu gidma. Milli ma wieħed irid nieħu. Min bħal tiegħi. Għal da. Sara kux qed jagħmel ġeb jew le, Karlo. Qed nieħu bil-mod. Qed tiklu. Go for it, aħli, jista' tuħu somna. Jaħrax ta'. Ma jaħrax. Tina ċans. Hemm naqa' kif. Dak hekk. Fejn ħalek? Ħaduh is-set. Għax fuq is-set ma bidix jaqbel qalu. Di għandha ħafna. Jaħra, imma not. U kol, tidorna l-affajt minn fuq l-internet. U vera ġib l-affajt, per esempio, ġib l-insetti minn fuq l-internet, jew ġib per esempio dak naret li a century-year-old egg. Yes. Ġib bajda li jgħidu li kolla mit-sena, per esempio. Preservata. U tiklu għaf l-imkien. U rrid nishtiq vera jenni biex namel di challenge miegħek. Li jekk xi darba ikolli nikol affarijiet fuq il-television li mhumiex normali, irrid nikolla ma' Valentina Rossi. Jew Valentina u Karla. Ġek tisgħu taġi tibdlu l-post. Ara l-banna ħissa. L-istraġ li għamil. L-aħħar ħaġa ma nafx nitkellem aktar. Mela, l-aħħar logħba hija din li ħanagħmlu ma' Valentina. Jien għandi 4 mistoqsijiet ambigwi ħafna għal Valentina Rossi. Valentina Rossi għandha 4 mistoqsijiet ambigwi ħafna għalija. Qabel ma nsaqsu l-mistoqsija, se noħorġu żewġ platti tal-ikel. Issa, jilu inti din naqra tiġri barra minn Malta u qed kif qed jekk irid nipprova mija. Il-challenge din, jew jiena nistaqsik il-mistoqsija, jew tirrispondija u ma jkollok għalfejn tikol xejn, jekk inti ma trix tirrispondija xi jew imbarazzanti għalik, allura jkollok tażel wieħed minn dawk iż-żewġ platti li jkun hemm qudiemna u tieħu gidma għal-menu, gidma minnu għal-menu. Ok? Mela, l-ewwel żewġ platti huma għażla bejn. Mela, xott ta' extra hot sauce. Jew inkella għajn ta' ħuta. Irrid nagħmilha ċara li din ħaġa Peppi meta nkun qed nagħmluha ma jkunx iridna nagħmlu għax huwa veġitarjan huwa kontrija għal kollox, imma insomma ma nieħdu daqsxejn gost. Ikollok Lord Deftek tat-tim. Mela, il-mistoqsija Valentina, il-mistoqsija, mela. Ma, għasif laħna ħares li jom, sejn vera ma niddejjaqlu l-affarijiet. Immommi ma, għarom. Semmi. L-ar kantant jew kantanta li qatt tellajna għal Eurovision. Ma tarax. Imma stens, għax dik bigra kanu kol lajn ta' ħuta, Lajn tal-ħuta jew il-hot sauce. X'għandha tagħmel, ejdula xi ħaġa. Sekonda, irrid nażel waħda minnu. Tażel waħda ovvjament, mela. U tista' jekk tinnegozja ma' Karlo li joħodha hu. Ara, jien vera ġobni l-Eurovision u ovvjament ikollok il-preferuti tiegħek, imma ma naħsibx li xi ħaġa li nixtieq, fimt? Ikolli xi ħaġa taħraq ma' xi ħadd minnhom. Mela nerġa' ngħidlek jew għajn jew il-hot sauce. Ommi ma ħanikoll x'nagħmel ħanikoll lajn. Ma nafx il-hot sauce, x'hot sauce hu. Ma nixtieqx ibbagħdi ħafna bil-hot sauce. Ħanikoll lajn. Ħanikoll lajn. Ħatmur għall-lajn. Ħammur għall-lajn tal-ħuta. Okay. All right. Ommi. Fidejk. Hemm xi waħda preferuta. Ma jfuħux, ma jfuħux. All right. Vera, isna qegħdin tiġi bl-ordi. All right, going for it. Għall-imħabba tal-Eurovision. Tuwa ċabċiba ta' koraġġ. Rosi, ma ħaqqa ċabċiba.
Insomma, issa jien imisni, le? Eżatt, issa jmissek tipprova tpattijili. Namela ċara, dan mistoqsijiet jien ma nafhomx, Ġifieri ma stax nipprepara lihom. Mela, l-option issa hi jew banana imkebba fil-perżut u iddipjata fil-majonez, jew bowl soppa bil-worms minix fejn imraxxin fuqha. Da gourmet għalija, jara miżli di. Ok. Nispera li ħati kol da, ġifiri. Ma nafx issa. Nispera. Mela, ħansaqsik. Ejja. Għamel dawn it-tlieta fl-ordni mill-aħjar għall-ar. Ok. Ira Losco, Claudia Faniello, jew Chiara. Mill-aħjar għall-ar f'xiex? Eni, ma kienx hemm specific, ġifieri fidejk Mark hekk hux fi żbuħija jew fil-fatt. Għax it-tlieta huma vera ħbib tiegħi, it-tlieta għamiltilhom l-intervisti u intervistajthom, vera jkun unfair li noqgħod ngħid 1, 2 jew 3. Banana bil-perżut. Oh, Mark, go for it. Irrid imbilla. Mela, banana mkebba fil-perżut u mbilla fil-majonez. Ngħidlek, skaf tkun l-appetizer tal-party. Tajba, Mark. Le. Nistandu għandi kurzita. Għatir għalij pa mizbal. Ok, laħar t-nejn. Laħar t-nejn huma. Ħadgil ma kbira wis. Madon, fi dak xinu. Dak ġibtu minn xi Christmas ta' sena l-oħra, jew? Famuża bajta tiegħek, Century Old Egg, li ngħat li għandha 100 sena. U dan il-sin vera ta' baqra, msajjar ovvjament. Il-sin ta' baqra. Oh, mema. Ok, mela. Mela, dal-aħħar plat. U iż-żewġ mistaqsijiet li fada nistaqsuhom li xi nitnelli. Ejja. Mela. Kemm kellek żmien meta ċekċikt l-ewwel darba? Tgħidilhom x'val. Qabad is-sikkina. Tista' tgħid il-verità u ma tikol xejn. Nippreferi nħallija privata, fem. So, ħatikol. qed ħajjarni. Ejja. Xiex? Oh, waqta ħabe. Oh, ma! Le! Illa lu kebibet. Kollu ħossu. Tixbru s-saj. Wajma. Ibet ħafna. Tu ċabċifa, sinjuri. Dak huwa l-sin ta' baqra. Kula, kolla. Saqsini waħda. Jiena. Ok. Semmi l-iktar program vojt fuq il-television bħalissa. Xinu? Semmi Żgur ma nistax ngħidha. vojt fuq il-television Le, bħalissa. għammur għall-sin tal-baqra. Le! Dik ma nafx fija jien. Good luck, eh? Tajjeb, tajjeb. L-impressjoni li ħażin. Grazie ħafna. Grazie ħafna l-Valentina Rossi u l-boyfriend ta' Carlo li kienu maħna l-JD. Grazie ħafna namarakom ħafna xogħol li tagħmlu. Fuq Vibe FM, grazie ħafna li l-ek Dorien u li sħabek kollha Artur Carlo Boġbonaċi li aħna ħbib sew hemmhekk il-PBS ta' ġejnu sejrin għandkom. Grazie ħafna tal-li kontu maħna u awguri.